Il-Gvern huwa fid-dmir impost fuqu mill-Kostituzzjoni li jipproteġi l-ambjent u r-riżorsi kollha ta' pajjiżna għal benefiċċju tal-ġenerazzjoni preżenti u dawk tal-futur u għandu l-obbligu li jindirizza kull forma ta' degradazzjoni jew ħsara ambjentali. Flimkien l-ambjent aħjar ħadmet fuq dokument li jelenka dawk li għandhom ikunu l-prijoritajiet tal-Gvern biex jiżgura l-preservazzjoni ta' dak li fadal mill-ambjent u l-wirt ta' pajjiżna, kif ukoll il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin. Fid-dokument li sab l-appoġġ sħiħ tal-General Workers Union, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Malta Chamber of Planners, l-FAA tfakkar li l-poplu għandu dritt sagrosant u protett bil-liġi għal ambjent san, ħieles minn tniġġis fl-arja, mit-trab u minn tniġġis viżwali u storbju żejjed. Kull Malti għandu dritt moti lilu mill-liġi li jgawdi daru fil-paċi u li jgawdi l-ispazji pubbliċi, enfasi li qed tingħata mill-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Id-dokument ifakkar ukoll il-Gvern li hu qiegħed hemm biex iservi liċ-ċittadini kollha għal ġid komuni. Jgħid ukoll li assi pubbliċi għandhom jibqgħu tal-pubbliku u mhux jingħataw lill-privat sakemm mhux biex isir titjib veru fiż-żona u jikkritika l-għotja ta' artijiet b'konċessjonijiet li jgħid li jekk jingħataw għandhom ikunu biss fuq bażi strettament temporanja u kontrollata. L-FAA tinsisti wkoll li l-iżvilupp infrastrutturali mhux sostenibbli m'għandux isir għaskapitu tal-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini.